Sinjuri, it tmin tal-program t-ħodna tilet kwalifikatorja t, -tile t bħala semifinali għal-Craft Championship rezervat kifedna l żwimel tal-klassi silver għwekkanna propju disa parteċipanti li minnom t-lita jridi għal-finali bin-numru 1, Gabin Selwa 2, Mojo Express bin-numru 3, Fille Fingal 4, DD Star 5, Gunny Boy bin-numru 7, Mountainess bin-numru 8, Asko Giant disa Fandango Dushenu numru 10 għanna l Vangis Scott. Bidu uffiċjali ta' din it bidu tajja hawnhekk għal il zimel Mojo Express minn dak li DD Star bil Zwimel Gunny Boy fil-Lefinga Meku kifu kol kif Gabin Selwa jsegwu f'dika l-ordni hawnhekk għanna, però il-kmant li jibqa' dejjem għand dak li il-żimel Mojo Express ta' segwit minn dak li DD Star f'din l-okkażjoni minn eh, min il-Baldakino Gabin Selwa u fit-tiet pozizjoni ma l-naħa ta' rail segwit mill-naħata naħa ta' mek dak li juwa propju Andrew Farrugia u l-Zimel Fandango. Duxen ma l nahata barra jgħati vjagġa Joseph Merci għaper mess zimel tijaw Gunny Boy lil finger, Mac, fil e, wara daun, Zammiet, jokupa, il waraħet tella li l-fille finga l-mek bħalissa fil-raba pozizjoni mbat wara dawn Leon Zammit per mess ta' Vangis Kanskot jokupa bħalissa s-sit pozizjoni segwiti dawn minn Asko Giant u l pozizjoni ta' Mountainesk f'edin taraw u um ma' dejjem il-disa parteċipanti li ser jisiltu għal-pjazzamenti għawek, biljetti għal-finali m klita ta' bis, u għallura t mill-aktar kompetittiva dawn iżmel daru bil-gurva ta' xelluk ta' u l elf 1000 metru ta' din t dejjem fuq u dak li juwa zimel Mojo Express sissa minar ebda sfida fil-kmant tiegħu wara għandu dejjem l-DD Star u mal naħata barra tijaw l-zimel emek ta' Joseph Mergi boj li kompli isegwi dejjem Dika ordni għawek, fazi tal-tiġrija, ma t il-gurva tal-naħa tal-lemin t-għana, għal-dar boħra propju Mojo Express jara issa, emmek li l-DD Star u dak li juwa Gani Boy jizidu fil-veloċita mal naħa ta' barra tijaw fil-lefinga l-u għamin sal-wakt bil-pace il-li il-rezwimel ta' u d-dimu mun batanna l-Vangi Scan Giant kifu kol Mountains edin jiprufaw jibdew ju orbu me jkun fil lefingal il li kuni il-zimel li jati Kanti l-ewwel assalt hemmhekk fuq il-leader Mojo Express Didi Star jibqa' magħlu hemmhekk fil-pożizzjoni ta' wara dar il-leader isegwu mbagħad Vangis Kan Scott Kabin Selwa u dak li huwa Asco Giant emmek. li issa qed idur tajjeb hemmhekk fuq il-naħa ta' barra sissa għat għandna dejjem lil Mojo Express fuq qudiem minn dak li huwa hemmhekk fil fingal u il-Zimel tal-naħa ta' rejli jibqa' dejjem Didi Star Asko Giant qed idur fuq il naħa ta' barra kif daw iż-żmimel daħlu għal-dritta finali hemmhekk fuq qudiem dejjem Mojo Express li jibda l-sprint finali tiegħu jinqala didi star minn wara ħebek u bl-attakk imur fuq qudiem u nowil baldakina hekk li jmur fuq qudiem kemm l-ispazju ma' naħa Pero però baldakina hekk u didi star li xihom joħorġu min minn Gabin Selwa. Rajna mbagħad tajjeb lil Vanġis Khan Scott fit tielet pożizzjoni minn Mojo Express u fille fingel hawnhekk kif rajtu propju din il-tiġrija mirbuħa minn didi star l missju għall-ewwel darba minn Baldakino Gabin Selwa jagħlaq fil-tieni pozizzjoni mal-naħa Rrail rejl sap l-spazju fl aħħar biss, me k ta' Redent Magro, Vangiskan Scott u Mojo Express, is siltu għat-tielet u rraba pozizjoni, il-axar post fil-finali kundak ta' tilet post u għallura nistennew u rizultat uffiċalizzat di kienet il-Craft Championship semifinali numru 3 lita għal-zwimel tal-klassi silvel, rebħa kif stajna naraw għal-DD Star tanu il-Baldakino. U għal dak boħra maħna jek ġajjina għat nou il-balda kino, bittini suċessu kolti għal dan il-nof stanar, għal din rebħa ta' dedestar, kif kontet najtu kol t tini rebħa tijaw f-Malta, t tini rebħa kol tal-istagjun. Al-Dedestar, f-medja ta' minuta, 15.5 fil-kilometru, minar dubju t-ġrija il-rejnik t-bda ta' jepor al-karotza, għat l-ewel pozizjoni fit-tini post, per bat aktar ma bdejti t-ħol fit-ġrija, aktar b'dejt t-tlo bil-dan zimel biex ħaffef fil-pass. Kelli l-umru t ta' post, jimma iċtaq għax jizzim għalli l-Lidja. U dini fl-axħar xorta. Dedestak fi dritta finali l u kol ta' Gabin Selwa, per għamil dakollu kollu possibli biex jibqa' jkunem dak l-ammont ta' destak li ma' jitlifx l-ewel pozizjoni. Iwa, jina undur, għastajdu zimmel b psaħtu, għak tekkin n-infetax nirbaħ. irbaħ. Nawil. Thank you, Kenneth.